Alex Borg kien ċar ħafna dwar il-kontroversja relatata mal-Bord tal-Paċi u l-istedina li jirċieva l-Prim Ministru. Stedina li l-poplu sar jaf bihan grazzi għad-deputat tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco li fil-Parlament baqa' jippressa lill-Prim Ministru. Li dwar il-Bord tal-Paċi u maħna qed neskludu xejn. Anka jekk maħniex qed neskludu li nissieħbu u waqqas qed ngħid li se nissieħbu, jiġifieri. U għamilta għandna stedina informali, Iva. Għalissa minix komdu nidħol fija għalek, u jiena ma konċ nikkommetti li interessat nidħol fija fil-Peace Board, għalli ċirrit nara xinu l-interess tagħha. U meta naf li l-United Nations diġà għandha remit, diġà għandha budget biex għax din qalu l-Peace Board għamluha biex jgħinu pajjiżi li għaddejjem minn ċertu diffikultajiet ukoll diġà, imma jekk il-United Nations diġà għandha dal-budget, għaliex ġi kreat dal-Peace Board? X'inhu l-iskop tal-Peace Board? Mela, grazzi. U għaliex pajjiżi qrib l-Amerika u rew tħassib tagħhom fuq din il-kwistjoni. Waqt il-programm Il-Gazin ma' John Malija, Alex Borg kellem ukoll dwar it-traffiku u bżonn li l-pajjiż ikollu viżjoni kemm short term kif ukoll long term. Bil-kamp tal-Partit Nazzjonalista jaqsam il-viżjoni tiegħu għal dan is-settur u fakkar ukoll li joffra li jpoġġi mal-gvern madwar mejda, però sissa Roberta Bela għadu ma sejjaħlux. Id-deliveries iridu jsiru f'ċertu ħinijiet dedikati apposta lihom biex ma jitħaltux mal-ħinijiet l-iktar li jkun hemm traffic congestions. Għandek il-ġbir ta' skart, barra minn xtutna, il-ġbir ta' skart isir matul il-lejl. Għalli ġo pajjiżna għadu jsir matul il-ġurnata, ġi tkun sejr ix-xogħol, tkun sejr bit-tfal għall-iskola, teħel qudiem skemel. Tissir master plan biex il-bus stops kollha ta' pajjiżna biex ikunu implementati, irid ikun hemm daħla. Ħalli inti it-traffic flow jibqa' dej. Bad għandek ovvjament il-long term vision li hija propju kif qedlek il-metro, il-monorail. Dwar is-settur tas-saħħa Alex Borg fakkar li l-gvern ta' Bela nesa b'mod assolut kemm l-infrastruttura kif ukoll il-mediċini. Bl-out of stock jibqgħu jżiedu. Jiena rrid nara li fis-saħħa we don't meddle around with health. Alex Borg kien mistoqsi wkoll dwar l-intelligenza artifiċjali. Biex tinċentiva li kif qedlek fil-bidu, tittallaċċa mill-edukazzjoni. Jekk aħna ma nallaċċawix, jekk irdu nġibu ekonomija niċċ ekonomika bħal molijaj f'pajjiżna, ġib kumpaniji startups għal ġo pajjiżna, tibda mill-edukazzjoni biex ikollok workforce li kapaċi taħdem dak is-settur. Meta kien mistoqsi dwar iż-żieda kbira fil-popolazzjoni, Alex Borg saħaq fuq l-importanza tal-labor market study. Jiena, u nagħmilha populi hawnhekk, nikkommetti li fl-ewwel mid-ġurnata tiegħi bħala Prim Ministru, l-ewwel ħaġa li niskatta hija l-labor market study. Il-Prim Ministru għalinna li labor market study saret, pero qatt ma ħarġet. Għamilna diversi PQs u qatt ma rrid jippubblika. Jiena fl-ewwel mid-ġurnata tiegħi bħala Prim Ministru nikkommetti illi nagħmel labor market study u nippubblikah biex il-poplu hemm barra jkun jaf x'fih il-labor market study. Dan labor market study jurina ritratt tal-moment ta' kif is-sitwazzjoni tagħna, ta' kif konna u ta' kif ġejna. Tal-ima industri jiddependu mill-barrani, tal-ima industri m'għandhomx jiddependu mill-barrani u nistgħu ninċentivaw lil Malti. Fuq kollox waqt il-programm ħareġ evidenti l-importanza ta' kull individwu fil-politika li ħaddan Alex Borg. Il-bniedem mhuwiex vot, il-bniedem għalija individwu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jagħmel referenza wkoll għal fatt li Roberta Bela għamel rekord ta' dejn nazzjonali.